Irridu niżguraw li drittijiet fundamentali tal-bniedem jiġu mħarsa u li verament isir ġustizzja. Il-bidla li qed jipproponi l-Gvern ser tneħħi dritt ta' ċittadin privat li jersaq quddiem maġistrat għal ftuħ ta' inkjesta. Saħqet dan il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija pubblikata tnejn fejn inaqdet mal-kumplament ta' bosta qdiet u korpi kostitwiti fl-appell sabiex id-dritt li tinfetaħ inkjesta minn ċittadin privat ma jitneħħiex dan dejjem mas-salvagwardja tal-ġustizzja u s-saltna ta' dritt. Huma saħħu li l-interess mhux biss tagħhom iżda ta' kull min jgħoż lil pajjiżu u li ssir ġustizzja dejjem u li dawk li naqsu jwieġbu għal emilhom b'kull mod possibbli. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet li l-rwol tal-politiku u li jgarantixxi serħan il-moħħ u li l-ġlieda għall-ġustizzja issir dejjem. Il-Malta Chamber rikonoxxiet ukoll ix-xogħol li jsir mill-membri tal-ġudikatura filwaqt li tenniet is-sapport u l-fiduċja tagħha lejn ix-xogħol illi jsir minnhom. Min-naħa l-oħra l-Malta Chambers tqarret li hemm riformi li taqbel magħhom, riformi li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien jisħaq fuqhom. Madankollu dan il-Gvern qed jipprova jneħħi dritt fundamentali billi jaqqad riformi oħra miegħu.